Lejliet il-finali tant mistennija tal-Euro 2020 bejn l-Ingliżi u t-Taljani, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri u l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà appellaw lill-pubbliku, b'mod partikolari l-partitarji taż-żewġ timijiet biex jiddevertu b'responsabbiltà. Ħabbru li l-Korp tal-Pulizija bl-għajnuna ta' entitajiet oħra fosthom id-Dipartiment tal-Protezzjoni ċivili u l-Aġenzija l-Infurzar lokali se jsaħħu l-preżenza tal-uffiċjali fit-toroq. Konxi tal-akkanitiżmu li jeżisti f'pajjiżna bejn partitarji ta' dawn iż-żewġ timijiet, għada filgħaxija l-Korp tal-Pulizija ser ikun qed iżid il-preżenza tiegħu f'ċertu lokalitajiet li dawn huma meqjusa bħala hotspot għaċ-ċelebrazzjonijiet. Il-Ministru Byron Camilleri appella responsabbiltà biex insalvaw sajf ta' xogħol għal Maltin u l-Awċin. Ntolbukom evitaw il-folol. Evitaw illi tiksru dawn ir-regoli marbuta mal-COVID-19. Il-Pulizija ser ikunu hemm, l-uffiċjali oħrajn ser ikunu hemmhekk ukoll. U l-ewwel prijorità ser tibqa' l-ordni pubblika. Iżda wkoll anke bl-użu ta' għodda moderna, inkluż il-body cams. Il-Ministru spjega li f'dawn l-aħħar xhur l-entitajiet tal-infurzar f'pajjiżna wettqu numru ta' spezzjonijiet biex jaraw li jkunu nfurzati l-miżuri marbuta mal-imxija. Fil-fatt, fl-ewwel 6 xhur tas-sena inħarġu mal-20,000 multa marbuta ma' ksur ta' regoli tal-COVID-19. Flimkien ma' dan l-infurzar, il-ħidma tal-Pulizija f'aspetti oħra ma taqta' xejn. Għada jista' jkollok ukoll vittma ta' violenza domestika li tfittex l-għajnuna tal-Korp tal-Pulizija. Jista' jkollok persuna oħra li sofra minn xi krime. Wara l-Korp tal-Pulizija jeħtieġ ukoll jibqa' jagħti daw is-servizzi fl-istess ħin illi naraw li jkollna preżenza qawwija fil-lokalitajiet tagħna. Il-Kummissarju tal-Pulizija appella biex kulħadd jirrispetta r-regoli eżistenti u fakar li dawk ta' Malta jagħtu aktar libertà mir-regoli ta' pajjiżi oħra. U ringrazzja lill-uffiċjali tal-Korp għax-xogħol li qed iwettqu f'din ir-realtà ġdida li naqdet max-xogħol kollu ieħor li hu mistenni minnhom. Max-xogħol kbir tagħhom fl-aħħar xhur il-membri tal-Korp xamru l-kmiem biex rażnu t-tixrid tal-pandemija b'tant effettività. B'rispett lejhom u b'rispett lejn ħutna Maltin u Awċin, l-aktar dawk vulnerabbli qed nappellaw biex għada u tul is-sajf niddevertu b'mod responsabbli.